Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold u Mart il-Prim Ministru Michel Muscat setom minn għawdex għal Malta. Dan fl-attività di Marigold Channel Swim li se tittella l-ewwel darba fis-27 ta' Ġunju. Attività li minna se jinġabru fondi bris it-tim Malti tal-Special Olympics li dal-waqt se jikkompetu f'Los Angeles. Michel Muscat bdiet tipprepara għal din l-isfida minn Novembru. Xi 4 darbit fil-ġimgħa, kull filgħodu, fix-xitwa ma kienx easy ġifieri, imma determinazzjoni wasalna. Ovvjament mhix xi ħaġa li tgħid tagħmilha mingħajr ma tippruva. S'issa diġà anke pruvajta llum il-ġurnata llum il-baħar żejt, imma sa ġimagħtejn ilu kienu forza 4, forza 5, irnexxielna wkoll li nagħmilha. Issa nisperaw li fil-ġurnata nagħmluha wkoll. Michel Muscat se tkun qed tibda l-awma minn għawdex weħida. Ftit wara qrib kemmuna se jingħaqdu magħha 5 atleti tal-Special Olympics biex flimkien jgħumuha sa Malta. Kurżita żgħira, x'reazzjoni kellu l-Prim Ministru Joseph Muscat meta sar jaf b'din l-isfida? L-raġel meta għatlu għal inti żgur tagħmilha. Imma qabel marani l-ewwel darba nasal ix-xatt lura Malta m'hemmx. Imma insomma issa emmen u dejjem sibt support minn għand it-tfal li eżempju bħalissa kull nhar ta' Sibt ninżel nhom u jistennewni fuq il-beach u minn għand ukoll in-nies li jaħdmu miegħi jgħixu miegħi li qegħdin hemm kuljum. Sa dan it-tant il-pubbliku jista' jibda jagħti d-donazzjoni tiegħu billi jżur fera tal-Bank of Valletta jew billi jagħmel trasferiment tal-flus fil-kont 400 233 254 50.